Il-lejl tal-4 Ottubru 2025 mistenni jkun wieħed li ma jintisiex hekk kif in-Notte Bjanka tirritorna bil-kbir fil-Belt Valletta. Dan l-avveniment tant maħbub din is-sena se jiġbor flimkien aktar minn 350 artist lokali u internazzjonali f'lejla waħda mimlija kultura, kreattività u spettaklu għar-ruħ u għall-għajnejn. Din l-edizzjoni li jmiss tawgura li tkun aktar inklusiva u ambizzjuża minn dawk ta' qabel, b'aktar minn 70 proġett artistiku mifrux mal-kapitali kollha. Minn mużika live, sfin u teatru sa' arti viżiva u attivitajiet għat-tfal, in-Notte Bjanka 2025 se toffri esperjenza għal kull età u gosti. Waħda mill-aktar sorpriżi interessanti din is-sena il-użu tal-Knisja ta' Sant'Ursula li se tkun qed tiftaħ il-bibien tagħha biex tagħti aċċess rari lill-pubbliku fejn jistgħu jesperjenzaw arti kontemporanja fi spazju storiku u seren. Id-direttur artistiku tan-Notte Bjanka, Antoine Farrugia, assigura li l-programm ta' din is-sena hu mmirat għall-familja kollha b'attivitajiet għal kull età. Ma nużawx biss il-pjazza sit-teatri oswali li għandna imma wkoll nitlu f'postijiet li mhux normali in-nies jitlu fihom. U wkoll għaliex permezz ta' hekk ukoll anke l-komunità ta' Sant'Ursula li minn hawnhekk ukoll nirringrazzja lill-Madre Superjuri Sister Kristina u l-istorjiet kollha għax huma jikkunsidraw bħala li mhux jeżistu qegħdin hemm mhux trasparenti. Aron Zara u Franz Aġus, chairman u kap eżekuttiv ta' Festivals Malta rispettivament, enfasizzaw fuq l-iskela massiva tal-avveniment din is-sena u l-impenn tal-ħaddiema tal-entità biex jagħmlu din il-lejl waħda memorabbli. Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici saħaq fuq l-importanza ta' dan l-appuntament fil-kalendarju kulturali lokali u fakkar kif sena wara sena qed ikompli jissaħħaħ l-identità tal-poplu tagħna waqt li jżid ir-rabta bejn il-komunitajiet. Notte Bjanka hija opportunità mill-isbaħ għall-poplu Malti u għawġi kif ukoll għat-turisti li jżuruna biex iduqu il-benna tal-Belt Valletta.